Brillanti singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Tħabbret il-mewt tal-Monsinjur Viktor Grek, il-fundatur tal-organizzazzjoni Caritas Malta fl-età ta' 95 sena u mexxa din l-għaqda għal kważi 40 sena sħaħ. Il-Monsinjur Grek twiled f'Bormla fit-19 Ottubru tal-1929 waqt li gradwa fl-arti u fit-teoloġija mill-Università ta' Malta u ġie ordnat saċerdot fl-1956 għal 20 sena u kellu diversi irwoli fis-seminarju, inkluż bħala ir-rettur tiegħu. F'dan il-perjodu Dun Viktor kien strumentali biex twaffqet il-komunità tas-saċerdoti Maltin fil-Brażil u anke għen biex jinfetaħ is-seminarju tal-Ewropa f'Maastricht. Fl-1977 l-Arċisqof ta' Malta Giuseppe Merċieqa kien ħatar lil Viktor Grek bħala delegat tal-Arċisqof fis-Segretarjat Ħidma Soċjali u ta' Karità fil-Knisja. Fl-istess sena, il-Monsinjur Grek waqqaf il-Fera Maltija tal-Karitas biex imbagħad fit-tmeninijiet beda il-proġetti relatati fil-prevenzjoni u r-reabilitazzjoni mid-droga. Dan wassal biex fl-1985 waqqaf l-ewwel komunità terapeutika għal dawk li abbużaw mid-droga f'pajjiżna u ħadem ukoll biex jinħoloq l-ewwel shelter li jilqa' fih irġiel u nisa li ma jkollhomx saqaf fuq rashom. F'intervista ma' News fl-2018 felu il-50 sena mit-twaqqif ta' Caritas Malta, Dun Viktor kien għalinna fiex jemmen. Jina li interessani il-bniedem, il-persuna umana. Naħseb li dak kien il-sib ta' Caritas aktar mill-droga. Għal bosta snin, Dun Viktor għallem fil-Fakultà ta' Teoloġija fl-Università ta' Malta fost oħrajn. Fl-1990 Dun Viktor inħatar bħala kanonku tal-kapitlu tal-katedral u serva bħala president tal-kapitlu għal perjodu ta' 8 snin. Il-Monsinjur Viktor Grek ippubblika 3 kotba u għamel diversi eżerċizzji ta' randan li żgħażagħ. Għax-xogħol siewi li jagħmel ma' diversi persuni fl-2012 Dun Viktor irċieva il-Premju Ċittadin Ewropew mill-Parlament Ewropew f'Jum ir-Repubblika tal-2013 u inħatar bħala uffiċjal fl-Ordni Nazzjonali tal-Mertu li jingħata lilu mill-President tar-Repubblika ta' dak iż-żmien Dr. George Abela. Fl-2012 l-Istazzjon One ukoll irrikonoxxa il-ħidma ta' Monsinjur Viktor Grek waqt One Tribute. Nirrikonoxxu lil Monsinjur Viktor Grek. U dan il-ġieħ jiena naddih mill-ewwel il-tant persuni u familji veri illi l-Caritas għamlet differenza f'ħajjithom. Fl-2021 il-Monsinjur Grek ġie rikonoxxut mill-Università ta' Malta bit-titlu ta' honoris causa. Dakinhar ma' One News, Monsinjur Grek għalli hu grat għal dan l-onur waqt li tkellem dwar l-esperjenza tiegħu f'din l-ogħla istituzzjoni edukattiva ta' pajjiżna. Jiena għamilt 8 snin bħala student u għamilt ħafna snin bħala lecturer fil-Fakultà ta' Teoloġija u bħala membru anki tal-Kunsill tal-Università. F'Diċembru li għadda, Monsinjur Grek ħaq il-Premju Nazzjonali Speċjali għal ħidma volontarja. Inħobkom